Id-dħul tal-anzjani li għandhom aktar minn 65 sena żied b'34% bejn l-2014 u l-2022. Dan qalu s-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal, Mark Musu, f'artiklu li kiteb fuq it-Times of Malta, b'risposta għall-editorjal preċedenti tal-istess gazzetta, wara li din qalet li hi sitwazzjoni inkwetanti li ħafna ċittadini anzjani qed jaffaċċjaw riskju ta' faqar u esklużjoni soċjali. Musu qal li l-aħħar ċifri maħruġin mill-NSO jiġdu kif bejn l-2021 u l-2022 l-ammont ta' anzjani li huma sodisfatti b'ħajjithom ukoll żdied minn 6.8% għal 7.1%. F'dawn iċ-ċifri ħareġ ukoll li fl-2014 dawk l-anzjani li kienu joqogħdu lura materjalment kienu jilaħqu 22%, iżda s-sena l-oħra dawn niżlu għal 12%. Ġi spjegat ukoll kif il-prassi Ewropea biex jitkejjel ir-riskju ta' faqar ili jekk tagħlaq inqas minn 60% ta' dħul disponibbli medju tkun f'riskju ta' faqar. Dan il-kejl magħruf bħala poverty threshold żdied minn 7,685 euro fl-2014 għal 10,893 euro fl-2022, żieda ta' 42%. Musu qal ukoll li bejn l-2014 u l-2022 id-dejta tal-Eurostat turi li dħul medju ta' persuni Maltin ta' 65 sena jew aktar tela minn 10,327 euro għal 13,886 euro. Dan jirrappreżenta żieda ta' 34% li aktar mid-doppju ta' żieda osservata fl-indiċi tal-prezzijiet bl-imnut matul l-istess perjodu. Musu rimarka li dan ġara wara diversi fatturi importanti. Raġuni waħda hija żieda fil-parteċipazzjoni tan-nisa fix-xogħol. Fil-waqt li lura fl-2014 il-biċċa l-kbira tal-familji kienu jiddependu fuq paga waħda biss, issa l-maġġoranza huma familji b'żewġ sorsi ta' dħul. Huwa temm jgħid li jirrikonoxxi li l-anzjani jiffaċċjaw sfidi sinifikanti, iżda fl-istess ħin il-gvern ukoll mess li jgħin lil kulħadd biex ikun jista' jaffaċċja il-ħajja bl-aħjar mod possibbli.